Irrid nara li l-elementi kollha fil-Partit Nazzjonalista jkomplu jaħdmu flimkien għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha b'impenn li l-partit ikompli jiġġedded u jissaħħaħ. Dan kien il-messaġġ ta' impenn li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg matul l-intervista tal-ħadd filgħodu immexxija minn Mark Lorenz Ammit. Fil-poter tiegħi huwa li kuljum naħdem sigħat twal biex nara li l-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ, biex nara l-partitari nazzjonalisti kburin aktar bil-partit tagħhom u biex nara l-pajjiżi aħjar. Jiena naħseb illi kuljum bħala partit u jien fil-fatt bħala kap tal-oppożizzjoni u kap tal-partit qiegħed nagħmel dan ix-xogħol, kuljum qed nara illi l-partit ikompli jaħdem sew flimkien. Matul l-intervista kienu trattati temi differenti fosthom il-kwistjoni tal-abort. Bernard Grieg jgħid li l-Partit Nazzjonalista kien u għadu kontra l-abort għax hu favur il-ħajja. Dan għax jemmen fl-obbligu li nipproteġu lil dik il-ħajja li m'għandix vuċi. Minnaħa l-oħra jemmen f'diskussjoni pubblika biex kunu mejjuna l-kopji li jkunu għaddejjin minn diffikultà għax hemm ħafna li qed ibatu. Dwar il-kwistjoni ta' Carmelo Abela, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li se jibqa' jara li l-politiku ikun responsabbli ta' emilu. Minnaħa l-oħra politika perikoluża u maħmuġa mill-Prim Ministru Robert Abela li biex jipprova jatti xtur il-Ministru tiegħu reġa' qal allegazzjonijiet ta' snin ilu fil-konfront tad-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina. Aħjar naraw għal xiex inqalat l-allegazzjoni issa reġgħet wara 8 snin u nofs 9 snin. Inqalat biex nippruvaw dejjem noħorġu paragun jew biex nippruvaw lil Carmelo Abela tajjeb inpoġġulu kontra pis in-naħa l-oħra. U din it-tip ta' politika hija politika perikoluża ħafna. U jekk il-Prim Ministru u n-nies tiegħu se jilagħbu dat-tip ta' politika maħmuġa, allura mhux veru la jrid għaqda nazzjonali u laqqas irid il-ġid ta' pajjiżna. Dwar il-ġlieda kontra l-COVID-19, Bernard Grieg qal li l-partit immexxi minnu ilu jinsisti li dawk li jaslu Malta ikunu vvaċċinati jew iċ-ċertifikati negattiv titjiem qabel, xi ħaġa li issa l-Gvern ikkonferma li se jkun qed jagħmel. U dwar il-possibilità li ma jsirux attivitajiet tal-massa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li min investa iħossu tradut mill-kliem sabiħ li jagħmel il-Prim Ministru s-sena li għaddiet meta tal-impressjoni tal-business as usual. Għal daqstant appella li d-deċiżjonijiet għandhom jittieħdu minn dawk li jifhmu. Dwar li l-użu tal-kannabis jitwessa aktar u qal li l-partit immexxi minnu jrid jieħu deċiżjoni responsabbli dwar tema sensittiva bħal din għax jemmen li kull min jabbuża mid-droga m'għandux jitwarrab, la darba jemmen li kulħadd hu importanti u li l-bniedem għandu jibqa' fiċ-ċentru tal-politika. Mistoqsi dwar il-proposti li preżenta l-Partit Nazzjonalista għal faċilità korrettiva ta' Kordin, Bernard Grieg fakkar kif dawn hu parti minn pjan holistiku li l-partit għandu fuq diversi setturi. Fuq kollu spjega li dawn il-proposti partikolari saru biex il-ħabsi anke jekk żbalja ikollu d-dinjità li tixraqlu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mhux aċċettabbli li wieħed jikteb kliem ta' mibeda fuq il-midja soċjali. Fl-istess waqt qal li sfortunatament is-soċjetà mhijiex tifhem f'liema livell waqgħet meta taċċetta dawn it-tip ta' kummenti. Minnaħa l-oħra anke l-politiċi għandhom jarawx lingwaġġ jużaw waqt li jkunu qed jiddiskutu.